L-akbar festa li għandha l-Knisja, il-qawmim mill-mewt ta' Ġesu Kristu. Wara li matul il-ġum tal-ġimgħa l-kbira l-arta li maġġuri jkunu żarmaw minn kull armar, f'Sibt Ilgħid il-knejjes jerġgħu jilbsu libsa ta' festa, jispikkaw fost l-oħrajn fjuri bojot li jżejnu l-knejjes. Iħejju għall-akbar festa biex il-ħadd f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdeħ tiġi ċelebrat tal-festa ta' Kristu r-Xoxt. Festa li tibda mis-Sibt filgħaxija, il-festa tradizzjonali tal-Fġieli tal-Għid. Qegħdin f'dan il-jum ek solenni ngħidulu s-sara tal-Għid il-kbir, meta ngħidu l-Għid il-kbir il-festa l-kbira għaliex hija ċ-ċentru tal-festi kollha. Il-festa tal-festi, għaliex minna jirradjaw il-festi kollha li niltaqgħu magħhom fil-sena liturġika. Dun Nikola Kulina jgħid li ċ-ċelebrazzjoni tiġbor fiha tliet elementi. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla tiġbor fiha tliet taqsimiet importanti ħafna. L-ewwel nett għandna id-berik ta' tliet elementi importanti ħafna fil-ħajja tan-nisrani. Għandna id-berik tan-nar, id-berik tad-dawl, speċjalment il-blandun li jfisser il-preżenza ta' Kristu fil-Knisja u anki l-ilma li mbagħad nużaw għall-mawdija. L-Għid il-kbir huwa l-akbar festa tal-Knisja Kattolika għaliex bħad-dawl li jinxtel biex ifakkar ir-rebħa fuq id-dnub hekk ukoll bħala bnedmin irdu nimxu l-mixja Malla biex ma nħallux il-ħażen jirkeb fuq kollox. Bħala messaġġ nistgħu ngħidu għal din l-okkażjoni tajjeb illi nistaqsu lil nfusna li ħadna sehem f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet matul din il-ġimgħa mqazza, aħna li tant ħadna gost u fraħna u ħassejna dik il-sensazzjoni spiritwali qawwija. Tajjeb illi aħna inkompluha ġewwa fina matul is-sena kollha. Niftakru illi il-festa tal-Għid mhijiex biss illum imma l-Knisja ġġedida kull nhar ta' Ħadd.